Il-Partit Nazzjonalista qal li l-avviż legali 53 tal-2026 ma jimplementax kif kien mifhum id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru Robert Abela dwar l-eżenzjoni mit-taxxa għall pensjonanti. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mix Shadow Minister għas-Sigurtà Soċjali u l-Fondi Ewropej Graham Bencini u Shadow Minister għall-Finanzi Adrian Delija, il-Partit Nazzjonalista sostna li l-eżenzjoni mit-taxxa sa madwar 37,000 euro tapplika biss għad-dħul mill-pensjoni u mhux għal dħul ieħor li jista' jkollhom il-pensjonanti bħal xogħol part-time, kirjiet jew investimenti. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet, il-Partit Nazzjonalista xandar ukoll filmat li fih il-Prim Ministru Robert Abela jidher jitkellem dwar il-miżura tat-taxxa għall pensjonanti. Il-Partit Nazzjonalista qal li skontu l-avviż legali ma jirriflettix kif ġiet ippreżentata l-miżura mill-Prim Ministru. Min-naħa tiegħu il-Ministeru tal-Finanzi qal li l-miżura hija parti minn proċess li beda fl-2022 biex il-pensjoni ma tibqax tingħat flimkien ma' dħul ieħor għal fini ta' taxxa. Il-Ministeru spjega li l-pensjoni issa hija eżentata mit-taxxa sa 37,104 euro, filwaqt li l-pensjonanti jistgħu wkoll ma jħallsux taxxa fuq l-ewwel 12,000 euro sa 15,000 euro ta' dħul ieħor skont il-komputazzjoni tat-taxxa. Il-Ministeru qal ukoll li dawn il-miżuri se jħallu madwar 25 miljun euro oħra fis-sena fil-bwiet tal-pensjonanti u li madwar 16,000 anzjan se jibbenefikaw minn din l-eżenzjoni. Fi stqarrija l-Partit Laburista kritika lill-Oppożizzjoni u qal li l-Partit Nazzjonalista qed jattakka miżura li skontu se tħalli aktar flus fil-bwiet tal-pensjonanti. Il-Partit Laburista sostna li l-miżura hija parti minn sensiela ta' inizjattivi li żiedu l-pensjonijiet u tejbu dħul tal-anzjani matul l-aħħar snin.